Il-kap nazzjonalista Bernard Grech kompla jattakka u jiredi kollha l-għajnuna li qed jagħti il-gvern fosthom dak li kien għadu kif ħabbar il-Prim Ministru Robert Abela fil-Belt. Għadu kif ħabbar illi se jkun qiegħed jibatilna iċ-ċekkijiet għar-refużjoni tat-taxxa. Drajnija issa. Fi protesta fi Gwardamanġa, Bernard Grech qal li huwa il-Partit Nazzjonalista li jibgħat iċ-ċekkijiet anke kien sejħilhom bħala soppa imsaħna. Aħna ċ-ċekkijiet nibatuhom. Fost ħafnajjat u isterizmu li fih attakka lil Prim Ministru, Bernard Grech qal li l-poplu għandu jirringrazzja lil partit tiegħu. Kif il-poplu kollu għandu jagħmel jirringrazzja lil Partit Nazzjonalista. Kompla bil-messaġġ li tiegħu kollu tajjeb u ta' ħadd ieħor ħażin. Il-ħaddiema Maltin jibqalhom biss lil poplu Malti u Awċi u lil Partit Nazzjonalista. Bernard Grech kien konfrontattiv lejn min jappoġġja lil Partit Laburista. Ara ħaddieħor qiegħed il-belt. Bernard Grech kompla issaħħan il-qija. Ejjew niġġieldu. Fuq din in-narrattiva ta' konfrontazzjoni u negattività komplow kelliema ta' qabel il-kap tal-Oppożizzjoni. Jew imġienen li fl-opinjoni tiegħi huma wkoll. B'ton ta' arroganza f'diskors ta' 3 kwarti, Bernard Grech irrepeta hekk kemm il-darba. Ħanejdlek jien, ħankompli ngħidilkom għalfejn. Ma naqasx ukoll li waqt il-protesta f'jum il-ħaddiem il-Partit Nazzjonalista kompla jiġbor il-flus bil-bramel fil-waqt li l-kap kompla bħanġra daqsix. Imma kif nista' ma ngħajjatx